Biex Rożi Nkutajer tiġi introdotta lura fih dan il-grupp parlamentari Laburista għandha tagħmel apoloġija ġenwina għal dak li sar. Eksaħam għal-ġurnalisti l-Prim Ministru Robert Abela meta mistoqsix se jkun qed jagħmel b'Kutajjar wara illi fl-aħħar ġimgħat talbitu biex jilqaħħa lura mal-Labor wara illi l-NAO is l-impjeg li kellha mal-ITS bħala wieħed fantasma. Meta kollu biex itija t-tieni ċans Abela insista li trid tagħmel apoloġija. Li min-naħa tagħha tkun lesta illi testendi apoloġija għal dak li sar u nemmen ukoll li meta persuna tesprimi soba ġenwina u tesprimi wkoll apoloġija li tkun waħda ġenwina hemmhekk ukoll għandha tingħata t-tieni ċans. Dan mingħajr ma speċifika lil min trid tagħmel l-apoloġija u għarminek dwar xiex. Dan għaliex jekk Kutajjar titlob skuża għal dan l-impjeg fantasma mela mingħajr ebda tlaqliq tkun qed tammetti illi żbaljat u għal daqstant wieħed jifhem illi jkollha tirritorna l-flus lura li tħallset minn but il-poplu. Dan apparti li jkollu jwieġeb għall aġir tiegħu wkoll il-Kapżekuttiv tal-ITS Pier Fenek. Meta kollu mingħajr ebda speċifika Abela insista li biex tidħol lura Kutajjar trid tapoloġizza. Nifhem li jekk ma tagħmilx apoloġija f'każijiet simili tkun qed turi sens illi mhux verament tkun qed temmen inti li għandek tiddaħħal lura u allura nifhem li l-apoloġija għandha tiġi estiża. Kollox kien bħal donnu lest biex Rożi Nkutajer tiġi introdotta lura fih dan il-Labor mingħajr problemi madankollu Abela jidher li għandu pressjoni interna qawwija biex dan ma jseħħx kif ġipu laħaq. Dan kif id-diskorsi li lissen Abela matul il-jum tal-ħamis jirrifletti b'mod totali dak il qal id-deputat Laburista Randolph De Battista meta kien mistieden fuq il-programma Andrew Azzopardi illi allegatament qed jopponi l-introduzzjoni ta' Kutajjer. U jekk xi ħadd żbalja, irid jammetti li żbalja, irid juri ndiema, irid juri li tgħallem mill-iżball u jrid ikun umli. Tul ix-xahar ta' Novembru malli l-kundanna tal-NAO kienet waħda pubblika, Rożi Nkutajer infexxet f'attakki partiġani u insistiet li ma kienet għamlet xejn ħażin, anzi li kienet vittma ta' attakki aggressivi biex ibeduha mill-attiviżmu politiku. Dan fil-waqt li sansitra il-propagandista ewlieni l-Laburista Manuel Kuxkieri fl-aħħar jiem iddeskrivija bħala persuna torturata illi għaddejja minn kalvarju. Dinja persuna li għaddejja ila ħafna s-saddejja minn martirju kbir, tafu biżejjed x'kien hemm fir-rigward tagħha, tafu biżejjed l-oxxenitajiet illi kien hemm fil-konfront tagħha, nistaqsi jekk din il-mara għaddiċ biżejjed diġà minn martirju kbir sabiex inkomplu nittorturawha b'dan il-mod billi b'mod proċedurali isir dak li għandu jsir sabiex Rożi Nkutajer kif għandha kull dritt għax eleġġija l-poplu tidħol lura fil-grupp parlamentari Laburista. Għalaqstant, inevitabilment wieħed jistaqsi x'apoloġija ġenwina tista' tesprimi persuna illi sa riċentament i u l-kukkanjanies ta' madwara baqgħu jinsistu illi surrealment il-vittma tas-sitwazzjoni. Kif ukoll meta il-mexxej u Prim Ministru Laburista stess qed jirrifjuta illi jagħmel apoloġija huwa nnifsu din id-darba lill-Kummissarju għall-Standards wara illi sabu ħati ta' ksur ta' etika fuq riklam illi sar mill-Gvern dwaru fuq Facebook. Li ġudizzju tal-Kummissarju bl-aktar mod ċar Abela mhux qed jaqbel miegħu u jinsab deċiż illi l-apoloġija u ma jagħmilix. Aħna rina mod ċar diġà x'in il-pożizzjoni tagħna min-naħa tal-Gvern illi fil-waqt li nagħmlu dak kollu li huwa possibbli biex dawn il-linji gwida inqisuhom, però fl-istess waqt mhumiex regolamenti u dik il-kontestazzjoni prinċipali ġifieri il-punt uniku ħala ma saritx apoloġija għaliex hemm kontestazzjoni dwar dak il-punt. Francesco Catania għal Net News.